3 snin mill-implementazzjoni tal-proġett tat-tablets fl-iskejjel, magħruf bħala One Tablet per Child, verifika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ikkonkludiet użu effettiv tat-tablets f'96 skola primarja tal-Istat, tal-Knisja u anki dawk indipendenti. Ir-rapport li tqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra 3 wara nofsinhar saret l-użu tat-tablets mill-istudenti u l-edukaturi tagħhom fil-klassi u fid-dar. Dan fil-waqt li sħareġ ukoll il-kontenut diġitali li huwa disponibbli u livell ta' taħriġ u għajnuna mogħtija. It-tablets fl-iskejjel bdew jitqassmu lill-istudenti tar-raba sena fl-iskejjel kollha f'Malta fis-sena skolastika 2016-2017. Mindu tnieda l-proġett tqassmu xejn inqas minn 15,000 tablet b'nefqa ta' 12 miljun euro. L-eżerċizzju ta' verifika kien jinkludi stħarriġ magħmul fost l-edukaturi u l-ġenituri tal-istudenti li nataw it-tablets. Minnhom ħareġ li t-tablets ma kinux qed jintużaw b'mod uniformi fost l-iskejjel kollha. 20% tal-għalliema qalu li l-istudenti ma kinux qed jieħdu t-tablet kuljum l-iskola u li qed jużawh biss meta tkun ppjanata attività. Li sarriġ fost l-għalliema wera wkoll li ħafna studenti mużawx it-tablets waqt il-ħarġiet mal-familja u li l-użu ta' tablet id-dar kien mifrux b'mod irregolari. Ħareġ ukoll li l-labs tal-matematika u tal-Ingliż ġew stmati aħjar minn dawk tal-Malti, ix-xjenza, l-istudji soċjali u reliġjon mill-għalliema u l-ġenituri ta' dawk bit-tablet. Fost il-problemi li jenfasizzat il-verifika kien hemm studenti li ma jieħdux it-tablet magħhom l-iskola, li ma jiċċarġawx id-dar, problemi ta' konnettività u kwistjonijiet ta' hardware. L-Uffiċċju tal-Awditur irrikonoxxa l-fatt li ġew solvuti aktar minn 5,200 talba, iżda ħeġġeġ biex jiġu riżolti dawk pendenti. L-Uffiċċju tal-Awditur qal li meta tikkunsidra r-riżultat tal-istħarriġ li sar fost l-għalliema u l-ġenituri, il-fema ġenerali dwar l-iskema kienet waħda pożittiva. b'70% tal-parteċipanti jikkunsidraw li t-tablets għenu lill-istudenti fil-mixja edukattiva tagħhom. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni ġie kwotat jgħid li se jkompli jaħdem fuq riżultat pożittiv li ħareġ minn dan l-istħarriġ biex jiżviluppa aktar dan il-proġett. Fisser bħala pożittiv il-fatt li aktar minn nofs l-għalliema qed jużaw it-tablets 3 darbiet fil-ġimgħa. Fisser din iċ-ċifra bħala inkoraġġanti u qal li tindika li l-proġett miexi fid-direzzjoni tajba. Dwar il-problema ta' konnettività ta' Wi-Fi fl-iskejjel, il-Ministeru qal li nida investiment ta' aktar minn 5,200,000 euro biex mis-sena d-dieħla jibda jittejjeb l-internet fl-iskejjel tal-Istat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.